Il-kap Nazzjonalista Simon Busuttil iġġustifika d-dejn ta' 800 miljun euro li ħalla Gvern Nazzjonalista fl-Enemalta. Dan għamlu meta kienet jindirizza l-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Busuttil iġġustifika dan id-dejn billi qal: kemm jruna lilna għax f'25 sena kien hemm dejn ta' 800 miljun għall-Enemalta li wara kollox għandha ħafna impjanti l-Enemalta f'25 sena. Fost l-impjanti tal-Enemalta hemm il-Power Station l-antika ta' tal-Lemara li minkejja li nbniet fis-snin 80 baqgħet ma tħallsitx. Id-dejn ta' 800 miljun euro fl-Enemalta kien qed mhux biss jeddet l-impjiegi iżda wkoll eżistenza tal-kumpanija. Fil-fatt kien biss dan l-aħħar li aġenziji ta' kreditu internazzjonali bdew ilisnu kliem pożittiv dwar il-korporazzjoni. Iżda issa l-kap Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista jrid ikun it-tarka tal-ħaddiema tal-Enemalta. Fil-Kunsill Ġenerali tkellmu wkoll il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista għall-Parlament Ewropew li fil-waqt li ftit li xejn qalu dwar il-pjan tagħhom infexxew f'attakk fuq il-ħidma tal-Gvern.